Din hija l-podda numru 546 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-podda l-lum se nisimgħu numru ta' kanzunetti Maltin minn Sebastian u Renato, Clinton Paul, Rem fl-imkien ma' Mandy u l-Bila fl-imkien ma' Brea. Ma biex nibdew għandna ġdida ta' Stereotipi. Kemm nixtieq nifhem aktar din il-ħajja, ma nintelaqx biex bekk nibqa' fuq saqajja. Taflet nippersisti nkun naf aktar dwarek, imma ħajti u jismax lamx nkojjek madwarek. Bħarstom kera jgħidu fuqek, jixxekluk, tipprova tiġri minnhom dawn jibqgħu u jduruk. Tifżax kieku naf lejn mux ngħixu da ħajja ta' xejn, mux ngħixu da ħajja ta' xejn, mux ngħixu da ħajja ta' xejn, mux ngħixu da ħajja ta' xejn. Jgħidulek mar qudiem biex titlob, imma jien ma nemmenx. Slim għalik Marija u Ġesu, jien ma nindimx. Naf li dat jiskal il-ħin u għadni fejn jien. Xorta waħda nitbissem fit-tlam l-isbaq kien. Bħarstom kera jgħidu fuqek, jixxekluk, tipprova tiġri minnhom dawn jibqgħu u jduruk. Tibżax kieku naf lejn mux ngħixu da ħajja ta' xejn, mux ngħixu da ħajja ta' xejn, mux ngħixu da ħajja ta' xejn. مش نعيشو الحياة تشين. مش نعيشو ده حياة تشين. مش نعيشو دا حياة تا شيء، مش نعيشو دا حياة تا شيء، مش نعيشو الحياة تا شيء. ħajja ta' xejn minant Stereotipi tiftaħ il-podda tagħna llum numru 546 f'din is-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Kif għedtilkom anke fl-introduzzjoni llum għandna poddata mimlija kanzunetti Maltin ġodda. Ġodda f'ċertu sens għax tal-anqas waħda minnhom hija wkoll cover version ta' verżjoni ġdida ħalli ngħidu hekk ta' kanzunetta li niftakruha minn ħafna u ħafna snin ilu, għalkemm ftit tal-ġimgħat ilu wkoll daqqejtilkom cover ieħor tagħha din. Qed nirreferi għal Qalu li raw tam li nafu għaminant il-bajzo oriġinarjament miktuba minn John Paul Gregg. Qabel naddu għassil tal-ġdida nfakarkom għal dejjem il-dettalji kollha li għandkom bżonn dwar din il-poddata ssibuhom permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com. Insomma, nkompli ngħidilkom aktar wara nisimgħu din is-silta li ġej issa mela din hija l-verżjoni ta' Qalu li raw bil-vuċijiet ta' Sebastian u Renato. Qalu li raw mura li tħammex lejn tmiem il-jum. Qalu li raw għattassu minn ġej mill-bot. Ġmilek ma rawx, ġmilek jaraw bis dawn l-għajnejk.
kaħlani Jesús mal-blat għalu li raw mewġa ta' qamħ f'nofsinhar ġmielek ma rawx ġmielek jaraw biss dawn l-għajnejn għajnejn li bkew għalik lejju l-ħoss lejju l-vers qalbin għajja li ma tafx kif ħaddejn li daqu dmuħ lejju seb lejju il-matutin li sbaħ fossil bnedmin ġilju bajdan ifuħ għalu li raw tfajjel samrani xuf ġolwit għalu li raw jimraħu jaqtar ranċis ġmilek ma rawx ġmilek jaraw bis dawlajnej għajnej tafx kif ħaddejn li daqu dmuħ lejju seb lejju il-matutin li sbaħ fossil bnedmin ġilju bajdan tafx kif għaddejn li daqu dmuħ lejju seb lejju il-matutin li sbaħ fostil bnedmin ġilju bajdan ifuħ fostil bnedmin ġilju bajdan Allu li raw ta' John Paul Gregg oriġinarjament nafuha minant il-bajzu, pero issa minant Sebastian Kalleja u Renato Mikallef immek f'dik il-verżjoni. Kolli ngħid oġbitni jiena, ma nafx min jgħid li preferi l-oriġinali imma l-kanzunetta tantija sabiħa li verżjonijiet tagħha huma ngħidu hekk milqwa bit-bissima tal-anqas minni. Semmejtilkom dik il-website ToniSant.com qabel ma daqqitilkom din is-silta ta' Allu li raw u ma li mattilkom xuqali permezz ta' dik il-website apparti li ssibu dettalji dwar il-poddat hemm ukoll mod kif tagħmlu kuntatt bejn biex nisma' minn għandkom dejjem jiena semmija segwaċi u ta' din is-sensiela ta' poddati modi oħra kif sibuni ukoll permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram, il-YouTube ukoll ma ninsewx minn fejn din il-poddat toħroġ il-verżjoni video tagħha. Sova kif inħobb ngħidilkom modi diversi u faċli ferm kif tagħmlu kuntatt miegħi, il-modi preferiti jibqa' permezz ta' ToniSant.com.
U minn żmien għal żmien ma jistax jonqos li nkomplu ninkludu il-kanzunetti ta' Clinton Paul u ngħidulkom dritt qed nbixir li Clinton Paul qed jirrekordja wkoll xi materjal bil-Malti. Mhijiex l-ewwel darba li Clinton Paul għamel materjal bil-Malti u l-ġdida ta' Clinton Paul jisimha Miraklu. Inħares f'dawk għajnejk u nara dawleqin divin is-sentiment li nħoss jien f'kull mument inkixef oċean mistur ħajt imtliet b'kull kulur miraklu seħ meta ħares ġo dawk għajnejk meta biss lil dawk xuftejk is-silġ inħaddejt nerġa' ngħix mill-ġdid miraklu sar li modi għadda u mar il-futur issa qed ċar miegħek biss il-ferħ ġo qalbi erġajt ksirt. Ġurnata waħda biss il-bot mingħajrek jiena insir beżan mdejjaq naħseb fik kull ħin mingħajrek norqod ma nistax bik ħdejja jiena ma nibżax miraklu seħ meta ħares ġo dawk għajnejk meta biss lil dawk xuftejk is-silġ inħaddejt nerġa' ngħix mill-ġdid miraklu sar li modi għadda u mar il-futur issa qed ċar miegħek biss il-ferħ ġo qalbi erġajt ksirt xemx tiddiem qudiemna tagħtini ferħ u tgawdija miraklu seħ meta ħares ġo dawk għajnejk meta biss lil dawk xuftejk is-silġ inħaddejt nerġa' ngħix mill-ġdid miraklu sar li modi għadda u mar il-futur issa qed ċar miegħek biss il-ferħ ġo qalbi erġajt ksirt. Miraklu hemmhekk mela mingħand Clinton Paul f'din il-poddata ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant illum mimlija kollha kanzunetti bil-Malti. U ma jistax jonqos allura wkoll li ninkludu il-hip hop bil-Malti. U fost l-esponenti tal-hip hop li nafuhom mill-klikka tal-Fixkalt hemm Clayton Xkembri magħruf aħjar bħala ir-Ram u f'kollaborazzjoni ma' Mendi u din jisimha Ibda ġielet. Għax kif qed ikun huwa żgur huwa bniedem għajjur f'wiċċi tħares lejja minn wara d-dari jiddur u jekk inti tek jien avvanzat persuna lesta, persuna armat. Hip-hop l-arti l-edha f'qalbi u lila inħobb ġejt imma kif mordejt u li qas dort ngħid li bdil-ħaġa jiena qas biss ħlomt karti arti masli kontenut hip-hop minn ġol qalb għal ġol moħ dejjem minn ħossni nirtot taraq niżel mal-flok mistħija b'kull mod tal-prodott grazzi għas-support tal-bob u l-mintara mana jobżo għax bis-saħħa tagħkom tibda nirrakkont għalhekk jekk indrieqa tibda ġiela tiqpa' sielet u jekk indrieqa tibda ġiela tiqpa' sielet fimt jekk indrieqa tibda ġiela tiqpa' sielet. Kontet kriżi tlift il-fidi falla sidi labes fidi kitba neqpa nespandi mill-garaġ dirett tal-bandi missjoni biex inneħħi depressjoni minn moħħi għajt nikteb kitba landi bla doċ imma rap kien l-unika oġġett li żamni mir-rutella jew f'kartoċ u għal min qal li mhux se nassal fiex nibqa' nobżoq pufti biss fadal għalhekk jekk indrieqa tibda ġiela tiqpa' sielet u jekk indrieqa tibda ġiela tiqpa' sielet fimt jekk indrieqa tibda ġiela tiqpa' sielet. Immur
fejn immur nisma' paroli biss aqtali kurzita kemm iż-żopp inti razzist il-kulħadd qassist liħor għax nazzjonalist laburist tal-kemm daw il-qżis qatt ma semgħu bil-qudies daw in-nies bes u fuċ il-kurġi fiss għalhekk fi triq tinibqa' sew u nara kollox tan-nejk Bob bint il-kelma tad-dixxena jiena ċirasa fuq il-kejk kompliment għalkemm bellaħkom qabel dejt tibda ġielet b'assilet u jekk inti riqed tibda ġielet b'assilet vers wara vers nibqa' nikteb u nissoda daqs li kieku kont pistola nista' naħlef li din l-art tatni nifsu ta' mantir alla volja kien hemm min qalli li għax mara se noħu tir li kieku minnek nuħu pass noqgħod lura ma nindaħalx għax illum ninsabaw wara l-mike ma fiex kalt li smajtu jiena dik li kien għalikom eliminajtu Dis-sistema qatt ma fimt jiena wint nimxu wid fit għax għalkemm smajt għalkemm rajt ftit ġid jekk irriqed tibda ġielet tibqa' silet jekk irriqed tibda ġielet tibqa' silet bekk u wieġbek il-lalsinek għax li tkissirna qatt mhux sajr nexxielek Ibda ġielet hemmhekk il-hip hop bil-Malti tar-Rem li huwa Clayton Xkembri flimkien ma' Mandy. Qabel indoqilkom l-aħħar silta tajb li fakkarkom ukoll fir-rabta li għandna regolarment mal-M3P, il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt li jiġi għandna minant il-Multimedia Memory Preservation. Dan huwa proġett li huwa l-qofol f'verità ta' għalfejn nagħmlu din il-poddata biex meta jgħaddu snin anka nibqgħu niftakru xi ħaġa minn dak li jkun għadda għalkemm vera il-materjal ikun ġdid u allura jkun hemm anke element promozzjonali permezz tal-M3P hemmhekk aktar milli l-promozzjoni jmorru għat-tifkira ta' dak u tfakkira ta' dak ukoll li nkunu għaddejna minnu. L-aħħar silta hija minant il-grupp Bila li smajnihom ukoll diversi drabi permezz ta' din is-silsila ta' poddati jkomplu fuq il-gaw-gaw b'xi ħaġa oħra wkoll tal-biżaħ li ngħidu hekk din id-darba f'kollaborazzjoni ma' rapper oħra Maltija, Rachel Dagwara li tirrekordja bħala Rea, is-silta tagħhom jisimha Bellija. Imwarba, f'nofs
U bil-vuċi ta' Remek flimkien mal-bila u l-bellija tagħhom aħna ġejna f'tmiem tal-poddata tagħna ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Nispera li jogħġbitkom din tal-lum mimlija kanzunetti kollha bil-Malti u sakemm nerġgħu ta' darba oħra jiena infakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com u żamma nerġgħu ta' jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.